Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Jien Sister Teresa, insellem lekun il-eka l-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu flimkien eżissembija u Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajoġbok nisself ruħi din il-virtu li nixtieq u sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek irrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa wumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Eżissemmija, qed nisimgħu din il-qaddisa kontinwament tal-limna fil-fatt se naraw illum qed toqrob biex tiltaqa' mal-maħbub tagħha jiena batuta ferm imbagħad tibqa' tnissel kliem li jimla lili u lilek bil-kuraġġ fil-fatt l-aħħar darba spiċċat titkellem fuq il-fidi iva daret fuq oħta Polino qaltilha ċi grazzja kbira li jkollok il-fidi. Nitolbu l-mulej eżissemmijata biex ikkabbar fina il-fidi. Ejjew naraw illum x'se tallimna din il-qaddisa. Qegħdin fit-23 ta' Settembru u din Terezin iddur fuq oħta Polin u tgħidilha kemm għandi għax nibqa' nafulek oħt u wkoll kemm inħobbok iżda ma rridx nitkellem aktar fuq dan għax taqbad nikbi qaltilha. U tajt Polin meta kienet tibki kienet ħossa muġuwa ħafna. L-għada tajdilna Polin qedtilha għada jaħbad l-anniversarju tal-għoti tal-velu u bla dubju se jkun jum il-mewt tiegħek. Qaltli ma nafx meta, il-mewt qiegħda nistennija kull ħin iżda naf li issa mhux se ddum wisq ma tiġi. Araw ta' eżissemmija bis-sabar, paċenzja u paċi interna tistenna l-mewt għax taf li l-mewt se tlaqqaħħa wiċċ imwiċċ ma' dak li dejjem qdiet u ħabbet. U Polin terġa' tgħidilna ħafna drabi kienet tara kif titbissmilna u aħna ma konniex nintebħu, allura qaltilna sekwiet nagħmel li sbaħt bis-simiet lil Bobone u lil xi oħrajn imma jintilfu fix-xejn tinsewx Bobone wallaqam tiltat lill-oħta ċeli. Imħasba Polin tajt, fil-għaxija smajna bħal gar ta' xi għasfur minn wara t-tieqa magħluqa u staqsejna x'seta kien. Waħda minna qalet dinga miema u oħra qalet aktar xi għasfur tal-ħtif. Teris qalet tajjeb mela jekk huwa l-għasfur tal-ħtif aħjar ħafna il-għasafar tal-ħtif jiġu biex jiklu l-martri. U meta ġiet mistoqsija fuq xi ħaġa bla siwi li waħda mis-sorijiet kienet afdat magħha wieġbet jekk is-sorijiet ħuti afdawna xi ħaġa qed tgħidilna wkoll li ma jkunux iriduna nitkellmu fuqha din hija ħaġa sagra. Ukoll meta din tkun l-inqas ħaġa m'għandna qatt ngħidu xejn dwarha. Ara eżissemmija qed tallimna biex ma ngemmgmux ma npaċbċux żejjed u ma nxerdux dak li ħaddieħor ikun afda magħna. U Polin tajt wara skit twil ħafna waqt li bdiet ħares fiss lejn uħta Mari u lejja li konna weħedna ħdejja qaltilna ħuti
U għajntom tali rabbejtuni u għajneja din il-qaddisa intlew bidmuħ. Is-semmija tħallna fl-24 ta' Settembru. U Pauline tirrakkonta li fl-okkażjoni tal-anniversarju tal-Loti tal-Velu sibt biex titqaddes qudiesa għalija. Qalt li Terezi, grazzi tal-qudiesa. Iżda jien meta rajta s-sofri daqshekk weġibta kolni mnikta kif qiegħda nara ma ħadd tebda faraġġ minna. Staqsietni. Mela inti ħadd il-permess biex tofri din il-qudiesa ħalli tikseb xi faraġġ għalija. Weġibta offrejta għal ġid tiegħek. U Terezin kienet punta qalt li tajjeb mela bla dubju, il-ġid tiegħi huwa l-insofri. Simgħuha ta' is-semmija, il-ġid tiegħi mhux l-infiq li tieqa' fit-tbatija ma l-insofri ma tof. Kif timmeraviljak din il-qaddisa, verament timmeraviljak. U l-għada tgħid Pauline bdiet tgħid li dwar xi dbatija li kienet ġarbet meta s-siġar tal-qastan kienu ġew miżbura tar twies fis-sena. Qalt li għall-ewwel kelli swit il-qalb kbir u fl-istess ħin ġarrabt. Ġlidiet ġewwinija qawwija, kont hekk inħobb id-del tal-frijaj tagħhom u f'dik is-sena ma kien hemm xejn. Il-frijaj li kienu diġà jħadru kienu mixħutin qatta fl-art. Ma kien fadal xejn aktar ħlifit skuk ewlenin tas-siġar. Bad f'daqqa waħda ġejt ftijaj u għet li l-nifsi. Kieku kont f'xi monasteru ieħor tal-Karmelu ma kienx ikun xorta waħda għalija li kieku jqaċtu għal kollox is-siġar kollha tal-qassan tal-monasteru tal-Iżje. Mbagħad tajt ġarrabt paċi kbira u għena tas-sema. Iżjed tard tajt Pauline kella żjara oħra mit-tabib de Cornier li baqa' dejjem aktar edifikat biha. U qal lill-Madre Superjura hija Anġlu din Teris. Għandha dera ta' Anġlu, wiċċa raħ ma nbidel xejn minkejja dbatijiet kbar tagħha. Qatt ma rajt dan f'morda oħra meta tqis kif qiegħda tolob dejjem aktar f'ġisimha kollu. Qal dan huwa sopranaturali. Għax meta persuna u ġvera qed tinxtorob bil-mart qed issemmija l-ewwel ma jibda ġeneralment huwa l-wiċċ ma' din il-qaddisa. Ġisimha hekk qed jinxtorob kollu, però wiċċa baqa' daqshekk sabiħ bħal qabel u dan it-tabib baqa' mistaġeb dan. Fil-għaxija Teris qalet lil Pauline, nixtieq kieku nista' noqgħod niġri fil-merat tas-sema nimraħ f'dawn il-merat fejn il-ħaxix ma jitaffitx, fejn hemm il-fjuri sbieħ li ma jitbilux u it-tfal sbieħ u ċkejknin li jkunu qishom anġli żgħar. Qedtilha isek qatt batejja bit-batija, ġbajt minna issa weġbitni. Le, meta ma nkunx niflaħ aktar għalija, ma nkunx niflaħ aktar u dak kollu qalet. Terezin, semmija tajt lil Pauline, kelli xewqa kbira li ngħid lit-tabib de Cornier dal-kliem nitħaq dot li inti ma kellekx il-ħila żżommni mill-immur is-sema.
iżda xogħolok, tajtek ħafna xogħol jien qaltlu, meta nkun hemm fuq, ma nħallikx tiġi hekk malajr. Fil-fatt, tabib de Cornier miet fil-25 ta' Ġunju tal-1922 fl-età ta' 80 sena. U kompli din il-qaddisa tajt dal-waqt ma nitkellimx ħlief bil-lingwaġġ tal-anġli. Ettila tgħid Pauline, inse tmur is-sema fost is-serafini, għalt li imma kieku kelli nkun fost is-serafini, żgur li ma nġibx ruħi bħalhom, kollha kemm huma jattu wiċċhom bi ġwen ħajhom quddiem Alla. Jien noqgħod attenta biex żgur ma nitattix bi ġwen ħajja. Din il-qaddisa qed tgħidilna meta tkun fis-sema tibda titkellem il-lingwaġġ tal-anġli qalet. Irrid noqgħod attenta li bi ġwen ħajja ma nitattix. Araw ekku ta' fil-fatt din il-qaddisa kemm kellha sense of humor, fost id-batija tipprova anki toħroġ dik iċ-ċajta tagħha. Imbagħad qalet lil Pauline, Alla tiegħi. Alla tiegħi. U Pauline meta rata tokrob qaltlu mulej, ħen għal din it-tifla żgħira tiegħek għax kienet qiegħda tara kif din Tereżin iddur ftit fis-sodda b'buġieħ kbir. Kienet kontinwu qed issegwiha u tħossa liha. Imbagħad din Tereżin kienet qiegħda żżija l-bissanta ta' Teofan tagħha. Qedtilha huwa moti ġieħ kbir qalt li dan mhux ġieħ unuri. Staqsejtha x'inhu mela unuri? Weġbitni dan żejjlu xejn aktar u ħadnet magħha is-santa ta' Teofan Venard kienet tħobbu wis lil dan il-qaddis. Imbagħad staqsejtha tgħid Pauline, m'għandekx xi ħsieb minn qabel dwar il-jum tiegħek? Weġbitni. Uħti tiegħi, xi ħsieb minn qabel, kieku taf liema faqar ninsab, ma naf xejn aktar milli taf int. Ma nista' nifhem xejn li f'dak li nara u nħoss, iżda fil-qiegħ ta' ruħi minkejja dawn id-dlamijiet hemm paċi tal-għaġeb. Qed issofri eżis semmija fiżikament, qed bagħti wkoll fit-tentazzjonijiet kontra l-fidi, imma minkejja dan kollu, minkejja dawn id-dlamijiet tħoss paċi interjuri tal-għaġeb. U din il-paċi minn fejn ġejja? Għax Therese kienet persważa li ma' ġenba hemm il-ħaruf divin jissapportja. Wasalna is-semmija fil-25 ta' Settembru u tgħid Pauline
Arrafta b'dak li ntqal fir-rikreazzjoni dwar xi fader li kien jibża ħafna mill-mewt. Is-sorijiet fir-rikreazzjoni kienu wkoll qegħdin jitħattu fuq ir-responsabbiltà ta' dawk li jieħdu ħsieb l-erwieħ u li jkunu għexu ħajja twila, qaltli. Għal dak li għandu x'jaqsam maż-żgħar, dawn jiġu ġudikati bl-akbar ħlewwa. Teris kif dejjem ngħidilkom eżis semmija kienet mitħla sew tal-Bibja u dan qed tgħidu għax fil-ktib tal-erf rad dan ara. Iż-żejr isib modrija u ħnina imma il-kbir bil-kbir jaqlaħħa għax is-sit ta' kulħadd ma jħares lejlu ċuħ lanqas ma jibża mill-kobor ta' ħadd. U komplet u wieħed jista' jibda u jibqa' żgħir saħansitra f'nofs l-uffiċċji l-aktar tqal wibsin. U kol jekk jgħix ħajja twila li kieku jiena kelli mmut fl-età ta' 80 sena, kieku kelli nkun iċ-Ċajna jew kull post ieħor, inħoss li xorta waħda kont immut żgħira daqs kemm jien illum, ġifieri għax tibqa' umli. U hemm miktub li fl-aħħar il-mulej iqum biex isalva l-ġwejdin u l-umli tal-art. Ma hemmx biex juġudika imma biex isalva. U hawnhekk qed terġa' tajt vers minn Salm 76 meta jgħid meta Alla qam biex jagħmel ħaq biex isalva l-imsejknin tal-art. Kienet titlob eżis semmija dik, kienet tħobb tirrepeti ċerti versi li jqawwulek jqawwulek qalbek, hekk kienu jagħmlu magħha. Kemm hu sew allura ngħidilkom li jsibu xi frus fil-Bibja li jgħid il-mulej jien ma ninsik qatt naqqaxtek fuq pala ta' jdejja. Lilek qed ngħidha li qed tisma'. Jgħidlek Ġesu, sejjer inħejjilek post. Le merħla ċkejkna tibża xejn qed jgħidilna. U fost tant niket li kultant inħossu speċjalment meta nkunu makusin bil-mod, bil-mart. Inġibu f'moħħna dawn is-sentenzi ħerġin mill-fom tal-imallem qaddistana Ġesu. Inkunu mitla tal-Bibja semmija u jekk inti issa forsi kbira fl-età u m'hemmx dak iċ-ċans li taqra nissuġġerilek meta qed tisma' xi programm speċjalment meta qed tiġi spjegata xi silta mill-Bibja ipprova għamel attenzjoni. Sib xi kelma jew vers li jolqtok u igranfa miegħu. Irrepetih spiss u meta tħossok dawn ftakar fih. Irrepetih. Biżjed qawwa tagħmillek ħafna ġid kif kien qed isir tant ġid ma' din il-qaddisa. U hawnhekk eżis semmija tgħidilna Pauline f'wieħed minn dawn l-aħħar jiem ta' tbatijiet kbar qalt li oħti Teresa u Pauline tiegħi hija ħaġa ħafifa ħafna li tikteb ħwejjeġ sbieħ fuq is-sofferenza ma li tikteb dan mhu xejn, wieħed irid isofri hu biex ikun jaf. Bqajt imħasba u imnikta b'dan il-kliem tagħha. Meta fl-istess jum waqt li deret li ftakret x'kienet qaltli ħarset lejja b'mod kollu kemm huwa partikolari u tassew solenni u qalet bil-mod dan il-kliem isimgħu eżis semmija. Issa tassew li nħoss li dak kollu li qed ktibtu huwa minnu għal kollox. Huwa minnu li jiena rrid insofri bosta l-Alla u huwa minnu li għadni irrid insofri u xi ħadd wara li semmaħħa qalilha huwa tal-biża' dak li qiegħda tsofri. Wieġbet, le, mhux tal-biża', vittma żgħira ta' mħabba ma tistax issib tal-biża' dak li l-arus jibatilha permezz tal-imħabba. Għax din qaddisa jekk tiftakru kienet għamlet l-att ta' mħabba żissemmija li toffri kollox għall-imħabba u qed tgħid dak li jibatlek l-arus avolja qed tirċievi tbatijiet qed tgħid le dak m'għandux ibeżżak. U Pauline tgħid ma kien fadlilha ebda saħħa u qalet kemm jiena mafġa
u waqt li ħarset barra mit-tieqa lejn werqa li kienet inqetet mis-siġra, iżda baqet imdedla fl-ajru ma' ħajta rqiqa taqbuta is-suk tat-tajt oħt. Ara, hija xbija tiegħi dik il-werqa, ħajti mhix iżżomm ħlief ħajta rqiqa. Fil-fatt tgħid Pauline wara li Therese mietet fil-għaxija ta' 30 ta' Settembru, din il-werqa li sa dak il-ħin kienet baqgħet tixxejjer mar-rieq waqgħet fl-art, jinġbarta flimkien mal-aqbuta tal-brimba li kienet baqgħet imwaħla magħha biex iżomma bħala rikordju sintenti. L-għada tgħid Pauline bejn is-satejn u 3 staqsejnija jekk riditx tixrob xi ħaġa talbitna ftit ilma tal-urt waqt li qaltilna sa 3 aktar joġobni l-ilma tal-urt huwa ta' devozzjoni kbira. Fit-28 ta' Settembru, il-qaddisa tgħid, Mama qed tgħid lill-oħta Pauline, għatela l-arja ta' din l-art qed tonqosni, meta sejjer Alla jagħtini l-arja tas-sema. Qatt ma kien hekk qasir, qed tgħid tan-nifs kien qasir ħafna, qed tilha tgħid Pauline x'kejkna msejkna tiegħi. Isek martri fl-amfiteatru ma nistgħu nagħmlu xejn aktar għalik. Qalt li Iva, xejn aktar milli nara lilek ma jagħmel li ġid li qaltilha. Wara nofsinhar baqgħet il-ħin kollu tidbis minna. Għadet attenta ħafna meta rajtilha dawn is-siltiet mill-uffiċċju ta' San Mikiel isimgħu ratilha. L-Arkanġlu Mikiel ġib biqtajja ta' anġli u għafideħ li Alla mar jafda l-erwieħ tal-qaddisin tiegħu sabiex iwassalhom għalena tal-ġenna. Arkanġlu Mikiel jiena qedtek bħala prinċep fuq l-erwieħ kollha li jgħat jiġu mill-qwa. Battejt Pauline, din uħti Therese għamlet li sinjal billi firxet idejha lejja mbagħad qeditha fuq qalba biex tfissilli li jiena kont hemm f'qalba. U l-għada fid-29 ta' Settembru imnikta tirrakkuntanna Pauline tgħidilna din il-qaddisa uħti minn filgħodu kmieni deret li kienet f'agonija tagħha. Kellha bħar ħurħara tal-mewt u ma setax tieħu nifs. Ġiet imsejħa l-komunità kollha li nġabret madwar is-sodda tajt it-talb ta' dawk li jkunu qegħdin imutu. Kemm qed tolqotni eżis semmija din is-sentenza, il-komunità inġabret madwar is-sodda tgħid it-talb tal-moribondi Iva. Huwa verament sabiħ li meta insibu ruħna madwar xi ħadd li jkun se jmut, ċoe li jkun sejjer jitwielet tal-ħajja ta' dejjem, ħajja li Alla ħalaqna għaliha, il-mewt mhix il-qerda tagħna hija bidu ta' tgawdija eterna flimkien mal-imgħallem tagħna Ġesu. U allura kemmu sabiħ li meta nsibu ruħna madwar xi moribond flokt paċpiċ jew biki inlisnu xi talb biex isaħħaħ u jagħti kuraġġ. Hemm ħafna talb sabiħ u xinat xi vrus minn xi salm biex aħna nissollevaw u nkunu qegħdin infaħru lil Alla anki Iva għal dik il-persuna li l-mulej ikun ser jiġbor miegħu kif ġurnata qatt jiġbor anki lili u lilek. Nixtieq nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.